Għalliema u kap tad-Dipartiment tal-Matematika wettqet riċerka importanti sabiex jiġu identifikati sfidi fit-tagħlim tal-matematika fost it-tfal fl-iskejjel tagħna. Ta' spiss nisimgħu dwar kif suġġett kumpless bħalma hu tal-matematika ġieli joffri diversi sfidi fost numru ta' tfal li jsibuha diffiċli biex jifhmu xi kunċett. Issa din ir-riċerka tista' tintuża biex tipprovdi ħsibijiet tal-modi ġodda tat-tagħlim li jgħinu jiżviluppaw aħjar il-ħiliet matematiċi ta' tfal. Dan l-istazzjon tkellem ma' din l-għalliema li propju għamlet din ir-riċerka imprezzabbli li anke saret f'pajjiżi oħra Ewropej bis-saħħa tal-iskema tas-sabbatical li ħadet grazzi għal miżura li ħa l-Gvern. Is-sabbatical jiena kont qiegħda naħdem ma' grupp ta' riċerkaturi internazzjonali li qegħdin jaħdmu fuq l-identifikazzjoni tal-Maths Learning Difficulties, ġifieri dawk id-diffikultajiet li numru ta' tfal jiltaqgħu magħhom u minħabba fihom ma jkunux jistgħu jiżviluppaw fil-ħiliet matematiċi tagħhom. Flimkien ma' dawn ir-riċerkaturi minn pajjiżi oħrajn qegħdin naħdmu flimkien biex nagħmlu di l-assessment battery, sensiela ta' testijiet li bihom inkunu nistgħu nidentifikaw il-problemi minn fejn ikunu ġejjin. L-iskema tas-sabbatical bdiet fl-2015 għall-edukaturi kollha u li permezz tagħha waqfu mill-klassijiet biex komplew jimxu l quddiem fl-iżvilupp personali tagħhom bla ma jitilfu xejn mis-salarju tagħhom. Kemm ilha li bdiet l-iskema bbenefikaw 40 għalliem bl-aktar sena li gawdew minnha kienet meta ħarġet u bl-inqas sentejn ilu. Kif tispjega l-għalliema Ruth Farrell, din kienet miżura importanti biex tajn l-edukaturi jimxu il-qudiem. Li tikkoordina dal-affarijiet kollha bej 10 skejjel, 3 xhur sħaħ kienet ma kienx xi ħaġa faċli. Kieku ma kellix is-sabatika din it-tip ta' riċerka kien ikollha tieqaf ma ssirx. Gaetano Buġejja mill-Ministeru tal-Edukazzjoni sostna li l-applikazzjoni għas-sabbatical hija waħda mimlija dettalji importanti u ġeneralment tinfetaħ matul frar jew Marzu. Hemm referrals li wieħed irid iġib, jiġifieri mingħand nies li jafuh, hemm ftit dettalji mhux ħażin. Wieħed jiġbor id-dettalji kollha u jimla l-applikazzjoni, imbagħad issir evalwazzjoni, jiġifieri ikun hawn kumitat hawnhekk intern li ħares lejn l-applikazzjonijiet jingħataw il-punti u kull min jaqbeż in-nofs tal-punti kulħadd jingħata din l-opportunità. Il-ħsieb wara din il-miżura li hija mhux biss għajnuna lill-għalliema biex jimxu l-qudiem huma fuq livell personali, iżda b'dak li jkunu għamlu jħallu l-frott anki fl-istess qasam li jaħdmu. Dan tistqarru Ruth Farrell fejn ir-riċerka tagħha tista' tgħid hija proġett fertili għal iktar żvilupp fl-għarfien tal-matematika. Imma fil-qasam tal-matematika għadna mixjin daqsxejn warahom mhux biss Malta imma wkoll f'pajjiżi tal-Ewropa. Ovvjament dan il-proġett u dan ir-riċerka ħasservi bħala bażi għal riċerkaturi oħra li ġejjin fil-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.